Ġurnata li kienet tidher li mhux se tkun maħkuma minn maltemp inbidlet f'ħakatajn hekk kif matul il-ġurnata pajjiżna ntlaqat minn ħalbiet ta' xita, riħ qawwi kif ukoll mewċoli. Bla dubju li ma kienet sorpriża li pajjiżna esperjenza l-maltemp hekk kif ilu mbassar li se nintlaqtu mill-maltempata imlaq mad-denjel għalkemm iċ-ċentru ta' din il-maltempata beqgħet il-bogħod minn pajjiżna. Minkejja dan kollox jindika li anke fit-8 ta' Settembru, festa pubblika, se tkun immarkata bix-xita. Dan il-maltemp qed jolqot lil pajjiżna inqas minn ġimgħa wara li esperjenzajna l-ewwel maltempata ta' dan l-istaġun fejn diversi lokalitajiet esperjenzaw tuħ tad-dawl. Apparti x-xita li mistennija li tolqot l-Gżejjer Maltin matul din il-ġimgħa, se naraw ukoll riħ qawwi li se jlaħħaq il-forza 6 f'ċertu inħawi. U għal dawk li jħobbu temperaturi aktar friski żgur se jieħdu pjaċir kif matul din il-ġimgħa, l-ogħla temperatura mistennija li tkun bejn 26 u 28 grad Celsius, fil-waqt li l-inqas temperatura se tinżel 23 grad Celsius. Il-previżjoni tat-temp tindika wkoll kif lejn l-aħħar ta' din il-ġimgħa it-temp mistenni li jibnazza bir-riħ jikkalma xi ftit.